L-attivisti tal-għaqda non-governattiva Azzjoni Tuna Art Nalura qed jappellaw lill-awtorità tal-ippjanar li huma lesti għal battalja ta' tip David u Golija biex waqfu l-pjan tal-iżviluppaturi Ġordaniżi f'Bormla. L-organizzazzjoni nediet kampanja ta' crowdfunding bit-tama li jinġabru 5,800 euro għall-isforzi legali u arkitettoniċi kif ukoll għal rapporti, riċerka, dizin u stampar meħtieġa fost l-oħrajn. Dan bħala parti mill-fażi li tmiss fil-kwissjoni li issa ilha għaddejja xhur. Rebecca Cremona, waħda mill-fundaturi ta' Tuna Art Nalura, qalet li l-organizzazzjoni temmen li l-protesti mhumiex biżżejjed minkejja li waslu biex jitwaqfu żewġ applikazzjonijiet ta' pjanar. Iżda la darba li żviluppaturi Ġordaniżi appellaw issem il-ħtieġa ta' għajnuna finanzjarja għal proċess legali. Sa 24 sija mill-ftuħ tal-kampanja ta' crowdfunding kienu diġà ġabru 800 euro. Bil-kofundatur tal-organizzazzjoni qalet li sfortunatament is-sistema taqbes għal min għandu ħafna flus u l-iżviluppaturi Ġordaniżi jifilħu għal dawn l-ispejjeż. Bħalma David eleb lil Gulija biex l-applikazzjoni kienet rifjutata oriġinarjament, Gulija reġa' lura bil-muskoli finanzjarji. Iżda darboħra David mhux se jħalli l-flus ta' Gulija jintimidawh la darba l-proposta tal-Ġordaniżi kienet u għada mostruża itennu ta' Tuna Art Nalura. Rebecca Cremona temmet b'appella l-komunità kollha biex tingħaqad għal din il-ġlieda b'risq dak li utana il-wirt kulturali u spazji miftuħa għal kulħadd.